Illum se nikkonsidraw l-aħħar żewġ beatitudnijiet Mattew 5, vers 9 sa 12. Naqrawhom flimkien. Imberkin il-paċieri għax huma qatt jissejħu u li talla. Imberkin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Imberkin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull speċi ta' ħażen kontrikom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u eżultaw għax il-premju tagħkom hu kbir fis-smewiet, għax hekk ippersegwitaw lill-profeti qabilkom. Nitolbu s-sieta smewiet, grazzi tal-li tajtna il-kelma tal-ħajja, kelma li inti wassaltina permezz ta' ibnik Ġesu Kristu l-profeta l-kbir, ikbar minn Mosè, ikbar minn kwalunkwe ieħor, għaliex inti tridna issa li nisimgħu lilu. Dak illi inti tajtu il-kelma sabiex bħala postu Pietru aħna nkunu kapaċi ngħidu mulejat min immorru. Inti għandek il-kliem tal-ħajta dejjem aħna nemmnu żguri li inti dak il-qaddis talla. U għalhekk nitolbuk mulej biex tatina qalb reċettiva għal kelmtek. Tħalli lix mulej li nisimgħuha u forsi timpressjonana għal ftit momenti, imma aktarx mulej għatina li nieħdu azzjoni bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek sabiex inkomplu nimbidlu fil-xbija ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Fil-8 beatitudnijiet minn barkiet li Ġesu pronunzja fuq id-dixxipli tiegħu biex jispjegalna x'tip ta' karattru imissna nimmiraw għalih. Il-karattru huwa aħna. Kif aħna? Kif naġixxu? X'naħsbu? X'ngħidu? Tajjeb Ġesu jagħżel 8 karatteristiċi li huma pjuttost sorprendenti, speċjalment l-aħħar waħda fejdilna li intom ippersegwitati għandkom tkunu ferħanin. Sorprendenti, forsi ma għadix sorprendenti għax smajnija kemm il-darba, però naħseb in-nies l-udjenza tiegħu li semgħatu l-ewwel darba finalment bil-fors ħarġu sorpriżi. U tajjeb allura li aħna nagħtu każ hawnhekk x'qiegħed jgħidilna Sidna Ġesu, illi jaf li rridu ngħixu u nirrappreżentawh f'din id-dinja li xejn hija akkoljenti lejh. Ġesu ma tagħtux merħba d-dinja, anzi spiċċat biex salbitu, u allura nippretendu li lilna jittrattawna bl-istess mod. Frattant, Ġesu fis-7 beatitudni jgħidilna imberkin il-paċieri, il-peacemakers, dawk li jħobbu sliem u jagħmlu minn kollox biex jippromovu u jaħdmu sliem ma' ħaddieħor, man-nies ta' madwarhom. Imberkin il-paċieri għax huma qatt jissejħu u li talla. Il-Kristjan għandu jkun magħruf bħala wieħed li jħobb il-paċi. Aħna nservu il-dak li Iżajja deskrivi bħala l-prinċep ta' sliem. Il-prinċep ta' sliem. Natanna iben twelditinna tarbija u ismu se jkun Alla il-qawwi il-prinċep ta' sliem. Tajjeb, frattant Ġesu nnifsu jgħid li jiena ma ġejtx biex inġib il-paċi fuq l-art, ma ġejt biex inġib sejf. Jidu naraw kif ħanifhmu din il-kwistjoni ta' sliem. Meta aħna nkunu leali lejh u nkunu determinati li nonorawh u nobduh, ħanidħlu f'konflitt ma' ħadd ieħor. Dik hija inevitabbli. F'dak is-sens Ġesu jġib sejf. Frattant għandna nagħmlu l-almu kollu tagħna u nirsistu biex fir-relazzjoni ta' bejnietna ingawdu l-armonija, tranquillità u sliem. Però mhux sliem akkosta kollox, ovvjament, għaliex ma nkunux paċieri fis-sens kif Ġesu bierak il dawn in-nies. Jekk aħna id-diżubbidjenza li Alla nagħtuha jew niskużawha biex ma naqalgħux inkwiet. Tajjeb, għandek forsi martek jew uliedek jew żewġek illi biex ma taqlax battibekki tħalli l-ħażen għaddej. Dak mhuwiex sliem. Tajjeb, dak huwa kompromess.
Ġesu jgħid imberkin il-paċieri dawk illi bl-istandard ta' Alla ifittxu illi jaħdmu is-sliem. Meta aħna ħallu il-ħażen għaddej nagħlqu għajn waħda biex ma nagħlawx inkwiet, nkunu nġibu ruħna mhux ta' paċieri imma ta' nies timidi, ta' nies beżżija, ta' nies li maħniex kapaċi li nieqfu il-ħażen. Nies li faċilment naqgħu f'kompromessi. Aktarx, il-paċieri ifittxu jirrestawraw in-nies miġġielda flimkien. Aħna msejħin għalhekk. Ġesu ġie f'din id-dinja biex x'jagħmel biex jirrestawrana f'relazzjoni tajba mal-Alla. Aħna konna imbedi minn Alla, tajjeb edewwa tiegħu Ġesu ġie biex jirrikonċiljana mal-Alla. U ma' xulxin ukoll. Għalhekk il-Knisja tiegħu hija komposta minn nies ta' kull ġens, minn kull pajjiż, minn kull żmien, ta' etajiet differenti, ta' kapaċitajiet differenti, ta' talenti differenti. Il-koll ħaġa waħda vera merħla waħda taħt raj wieħed. Il-paċiera jirrestawraw in-nies f'armonija mal-Alla u għalhekk il-paċiera vera huma dawk illi iwaslu l-bxara tajba ta' sliem lil ħaddieħor. Imma wkoll ma' xulxin. L-Apostlu Pawlu pereżempju fil-Littra Rumani jgħidilna illi kemm jista' jkun, jekk jista' jkun, daqskemm jiġi minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Ma' kulħadd. Anke ma' dawk li huma infidili, ma' dawk li m'għandhomx l-istess standard tagħna, irridu nfittxu illi ngħixu fis-sliem magħhom. Maħbubin tiegħi tagħmlux vendetta bidejkom imma għamlu l-wisa għall-għada b'Alla xu miktub għali għal-vendetta jien inħallas jgħid is-Sid. Ġifier akkost illi rridu naraw kif kemm jista' jkun immantnu relazzjoni tajba ma' xulxin, il-ħajja fl-aħħar mill-aħħar tikkonsisti mhux f'kemm għandek, mhux kemm int b'saħħtek. Il-ħajja tikkonsisti f'relazzjonijiet tajba. Għażbu ftit. Il-ħajja tikkonsisti f'relazzjonijiet tajba. Prinċipalment relazzjoni tajba mal-Alla, paċi mal-Alla, imma wkoll paċi ma' xulxin, anke fuq il-livell ta' familja pereżempju. Kif tużaħ il-sienek jew forsi l-atteġġjament tiegħek iqanqal il-ġlied jipprovoka għal battibekki u t-tilwim jew aktarx inti bniedem illi twassal għasliem fejn hemm konflitt tfittex forsi biex tressaq il-żewġ partijiet flimkien lura biex ikunu restawrati flimkien. Ġesu jgħid illi il-paċieri dawk li jaħdmu sliem jissejħu li Alla. Huwa hija barka tremenda għaliex meta aħna għandna dispożizzjoni illi nfittxu l-unità ta' bejnietna u l-armonija ta' bejnietna nkunu nixbħu lil Alla f'sens qawwi ħafna. Kemm il-darba Testament il-ġdid iseħħ Alla Alla ta' sliem. Alla ta' sliem. Litera l-Ebrej pereżempju, fejn jgħidilna issa Alla ta' sliem li ġab lura mill-imwiet il-Sidna Ġesu, ir-raj il-kbir tan-naġ bid-demm ta' patt etern, ifornikom b'kull ħaġa tajba ħalli tagħmlu r-rieda tiegħu u jagħmel fina dak li joġob f'għajnejh. Alla ta' sliem beda biex għamel patt etern. F'dal-patt etern l-azzjoni prinċipali, kruċjali kienet illi Ġesu ir-raj il-kbir tan-naġ imut tan-naġ tiegħu. Għaliex hemmhekk imbagħad għandna sliem ma' Alla. Imma wkoll l-istess Alla ta' sliem issa ifornina b'kull ħaġa tajba ħalli nagħmlu r-rieda tiegħu. Ukoll fl-ewwel Littra tas-Solonkin Pawlu jgħid hekk: m'hemmx li Alla ta' sliem innifsu iqaddiskom totalment. U jalla l-ispirtu u r-ruħu l-ġisem tagħkom jinżammu kompluti bl-ħtija fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla ta' sliem ħada bħala l-inkarigu tiegħu illi qaddisna totalment. Immaġinaw, id-dussija tagħna x'inhi? Id-dussija tagħna hija ubbidjenza grata u ferriħa għall kmandamenti tal-Alla.
Ġwanni jgħid il-kmandamenti tagħna mhumiex gravużi, mhumiex peace illi ikissirna aktarx. Nerfgħu il-madma ħelu ta' Ġesu għaliex għax inħobbuh. U dak li tħobbu tagħmel kwalunkwe ħaġa għalih. U ma tħossix peace. Issa, Alla taslim iqaddiskom totalment. Alla taslim iġibna biex aħna javvanzana l-koll fil-maturità tagħna biex ngħixu l-koll flimkien. Immaġinaw kieku id-dinja hija suġġetta għal-liġi tAlla. X'tip ta' dinja tkun? Tkun ġenna tal-art, vera? Tkun ġenna tal-art. U hekk tkun illi daqskemm l-ilmijiet daqskemm l-ibħra huma mogħtija bl-ilmijiet daqshekk ieħor għad l-art tkun mottija, miksija bil-tarif tal-mulej. Xiġib id-diskordja, xiġib il-ġlied u d-dissens u t-tilwim ta' bejnietna? Wieħed qed jagħmel fattieħ u liħor qed jagħmel fattieħ. U t-tnejn huma stinati. Imma meta dawk it-tnejn jobdu l-istess liġi tAlla, allura hemmhekk ħajkun hemm isliem. Allura rridu niftakru l-isliem mhux sempliċement li toqgħod ħaxħax biex ma taqlax pantomimi. Isliem tagħna kif jgħid Tertuljanu, isliem tagħna huwa gwerra kontra x-xitan. Ħasbu ftit. Isliem tagħna huwa gwerra kontra x-xitan. Dak huwa isliem ġenwin. Meta aħna nkunu lesti li nieqfu, nirreżistu, nelbu l-ħażen, nikxfuh f'ħadd ieħor bl-iskop biex ngħinuh jirriforma biex jindem, hemmhekk nkunu qbadna t-triq ta' Sliem. U l-wiegħda tAlla, skont Rumani 16:20, Alla ta' Sliem għad jisħaq lil Satana taħt saqajkom dal-waqt. Iftakru illi din il-sitwazzjoni ta' gwerer, ta' inġustizzji, ta' nuqqas ta' Sliem, minn fejn beda kollox? Mill-fatt li l-bniedem emmen il-kidba tax-xitan. U allura ma qagħdx taħt il-liġi tAlla. Ma Alla għax huwa Alla ta' Sliem involva ruħu fi gwerra kontra x-xitan. U dik il-gwerra hija wkoll il-gwerra tagħna. Tkun qalbini, tkun kuraġġjuż biex tkun bniedem ta' Sliem. Kif iridna, kif ipenġina Sidna Ġesu Kristu. Mberkin il-paċieri għax huma għad jissejħu li tAlla. Imbagħad l-aħħar beatitudni hija dwar in-nies persegwitati. Mhux kwalunkwe nies persegwitati. Fatti jgħid imberkin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. Minħabba bl-Ingliż righteousness. Minħabba lejxien ġust. Meta inti tfittex tgħix ħajja dritta, ħajja li toġob il-Alla. Għax tagħhom hija s-salta ta' smewiet. L-istess barka li Ġesu jippronunzja fuq dawk in-nies li huma foqra fl-ispirtu l-ewwel beatitudni, issa fl-aħħar beatitudni għandhom l-istess barka tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Li persegwitati huma nies Kristjani illi jisfaw maltrattati u mwarba moti għal ġemp minħabba l-fidi tagħhom f'Alla. Bażikament dik. Minħabba l-fatt li ngħixu f'dinja illi ma tarafx il-Alla u aħna nistqarruh il-Alla u narfuh bħala l-missier smewwiti tagħna, allura hawnhekk se nsibu ruħna f'sitwazzjoni fejn qegħdin indardru l-maqijiet. Qegħdin indardru l-maqijiet. Mingħajr ma rridu aħna nies ta' Sliem u li nixtiequ u rridu naħdmu Sliem minħabba l-fatt illi aħna rridu ngħixu sewwa f'dinja illi hija mimlija kompromessi, f'dinja li taħmel id-dnub u ħafna drabi tippromovih. Araw, divorzji, abort, gwerer, minn kollox. U tiskużhom dak l-affarijiet. Jew tippromovihom, aħna għandna ċerta standard. L-istandard ma invventajniex aħna, tajb huwa l-liġi tAlla, u Ġesu jgħid in-nies dawn nies huma imbirka li jkunu persegwitati minħabba s-sewwa. Minħabba l-fatt li huma determinati huma deċiżi li jgħixu sewwa
b'kuxjenza tajba quddiem Alla. L-Apostlu Pietru li m'għandix dubju sema' il-Ġesu f'din il-priedka, fl-ewwel ittra tiegħu jitkellem ħafna dwar il-persekuzzjoni li tista' tieħu diversi forom. Tista' tkun persekuzzjoni verbali meta li jkun jgħajrek, vera? Meta li jkun iwaqqak għaċ-ċajt minħabba l-fidi tiegħek. Jew ukoll tista' tkun fiżika. Tinxteħed il-ħabs, tittella l-qorti, intortament. Jew anke tmut martri. Persekuzzjoni varjetà sħiħa. Il-dragun, ix-xitan, kapaċi jqanqal kontra l-mara fid-djufija tagħha. Bħalna nafu li da kollu huwa ordnat maħtur minn Alla u allura m'għandniex għalfejn li naqtaw qalbna. Għal kuntrarju, Ġesu jgħidilna li għandna nifirħu meta skont il-provvidenza għarfa Alla ninġibu f'sitwazzjoni fejn in-nies iwarbuna jew iqassu kontrina jew ipenġuna koroħ jew jimmalafamawna appuntu għax aħna Kristjani. Pietru fl-ittra tiegħu kapitlu 2 vers 18 jgħidilna li għandna għaddejja sottometturukom għal sidien tagħkom bil-biża' kollu, mhux biss lit-tajbin u l-ġwejdin, imma lil ħorox ukoll. Għax dan huwa grazzi jekk wieħed isofri għal Alla, mhux isofri għax ikun għamel xi deni, ma jsofri għal Alla xi għali u jbati bla ma ħaqqu. Għax xi glorja hemm jekk meta tissawtu għal ħtijiet tagħkom tissapportu bis-sabar. Imma jekk meta tagħmlu s-sewwa, hemmi, meta tagħmlu s-sewwa. Issofru bis-sabar dan ikun jogħġob il-Alla. U ħassasik ħaġa, x'tixtieq inti aktar minn kollox f'ħajtek mhux li togħġob il-Alla. Jekk inti Kristjan tal-affari tiegħek u taf il-privileġġi tiegħek, iva, aħna qegħdin hawnhekk biex noġbu lill-Alla, mhux lilna nfusna, mhux lilna nfusna. Għax għal dan intom kontum sejħin, għax Kristu wkoll bagħat għalina u ħallilna turija biex nimxu wara l-passi tiegħu. Ġesu li kien kontinwament ippersegwitat, majjar darba għajruh li għandu xitan, darba għajruh li huwa leġittimu, x'mamlulux. X'mamlulux, kull darba kien kollu jwarrab. Bħalma wkoll l-apostli tiegħu, vera? Pawlu, imur f'belt, ikunu ħajħaġruh jew ħaġruh u jkollu jaħrab l-belt oħra u hemmhekk jippriedka l-Evanġelju. Il-mulej joġbuh in-nies illi bemilhom bħala regola juru illi r-relazzjoni tagħhom miegħu jivvalutawha aktar minn kull ħaġa oħra. Faċilment taħbi l-identità tiegħek, faċilment iżżomm ħalqek magħluq u ma tagħtix xhieda ta' Kristu biex tiffranka l-gwaj, biex tiffranka trabil, biex timxi tajjeb mal-midinbin. Frattan Ġesu qed jisejħilna biex nagħmlu mod ieħor. Dana il-relazzjoni tagħna mal-Alla tintwera fl-aqwa tagħha meta bil-kuraġġ nkunu kapaċi ngħidu minn aħna nuru l-identità vera tagħna u nkunu lesti wkoll illi nsofru minħabba s-sewwa. Ejjew nikkjarifikaw xi ħaġa, Kristjan li verament irid ikun dixxiplu ġenwin ta' Ġesu ma jistax ikun popolari fid-dinja. U wisq inqas m'għandu jippretendi li jaqla l-prosit tad-dinja. Għaliex? Għax bemilu u b'diskorsu u bil-preżenza tiegħu, imqal bil-preżenza tiegħu qed jikkundanna lid-dinja. Bħalma Ġesu qal, id-dinja lilkom ma tistax tobodkom, imma li tobodni għax jien nixed kontra tagħha illi l-emel tagħha huma ħżiena. Il-Kristjan ma jistax igawdi popolarità illa għaliex kull min jipprova jgħix f'armonija mal-Iskrittura u jżomm l-istandard tal-verità, l-istandard tal-ġustizzja u tas-safa ma jistax id-dinja taħmlu. Għal kuntrarju d-dinja se ddur kontrih. Jew bil-polit jew inkella bil-goff. Ħajkun kritikat, ħajkun irruftat. Il-Kristjan jista' jippretendi biss illi jekk iżomm sħiħ ma' sidu mingħajr ma jaqaf kompromessi il-soċjetà sekulari
mhijiex se taċċetta l-istandard tiegħu. U allura hemmhekk ħajinħoloq dan il-konflitt li qegħdin insemmu. Mista noqogħdu attenti mit-tentazzjoni għax hija vera tiġriba qalila illi inġantu nillapazzaw, nikkompromettu r-rieda talla biex ninġiebu man-nies l-oħra. Biex nevitaw lajb, it-telfa, it-twarrib min-nies. Għaliex qed ngħid hekk. Il-Ġesu jitkellem b'mod mill-aktar ċar f'Marku 8 vers 38 fejn jgħidilna hekk ara. Kull min mela jistħi minni u minn kliemi fost dan in-nisel adulteru u mitneb. Bil-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġel mqazza. Ġesu jsejjaħ in-nies tad-dinja nisel adulteru fejn suppost qegħdin jaqdu lil Alla huma fidili lejn Alla, tajjeb taw il-lealtà tagħhom il-ħadd ieħor. Nisel adulteru u mitneb. Nies illi vilment u apposta u b'ingratitudni jiksru il-liġi tal-Alla. Ġesu jgħid kull min jistħi minni f'dan it-tip ta' nisel li huwa n-nisel tagħna llum il-ġurnata din il-ġenerazzjoni hija ċertament nisel adulteru u mitneb. Ġesu jkompli jgħid imberkin intom imbagħad, imberkin intom meta jgħajrukom jippersegwitawkom u jgħidu kull speċi ta' ħażen kontrikom bil-gideb minħabba fija. Mela jgħid minħabba sewwa, minħabba lejx inġust, imissa jagħmilha aktar speċifika. Persekuzzjoni minħabba l-isem ta' Kristu. Minħabba li aħna mżejna bl-isem ta' Kristu, għawat nistejħu Kristjani, nappartinu għalih, allura aktar u aktar nistgħu nippretendu illi in-nies ma taħmilniex. In-nies ma taħmilx lil Ġesu Kristu. Lip service forsi tagħtih, imma qalba le. Araw in-nies jistgħu jkunu mill-agħar nies qatt ma jidgħu bommhom, vera? Qatt ma jidgħu b'xi ħadd li jħobbu, b'min jidgħu? Ġesu Kristu. U hemmhekk qed juru xemm fil-qiegħ ta' qalbhom. Għaliex Ġesu qal mill-milja tal-qalb jitkellem il-fomm. Id-da l-irreverenzi, il-kritika li tisma' n-nies jitkellmu kontra Alla hija riżultat ta' xemm fil-qalb, hemm għadwa, hemm avversità, hemm mibeda kontra Alla. U Ġesu hawnhekk jgħidilna mberkin intom meta n-nies jgħajrukom u jgħidu kull speċi ta' ħażen kontrikom bil-gideb minħabba fija. Minħabba fija. Minħabba l-fatt li intom assoċjati miegħi, minħabba l-fatt li intom dixxipli tiegħi. Jiġri hekk. Luqa 6 vers 22 il-verżjoni ta' Luqa tajt hekk. Imberkin intom meta n-nies jobodukom u meta jiskludukom, ġifieri ikaċċukom il-barra. U jgħajrukom u jirroftaw isimkom bħala ħażin minħabba bil-bniedem ifirħu f'dak il-jum u qomsu bil-għena għax ara kbir u għall-premju tagħkom fis-sema għax l-istess għamlu missirijietkom lill-profeti. Il-persekuzzjoni tiġi prinċipalment mill-infidili x'vera. Nies li m'għandhomx l-istess world view tagħna, ma jarawx ir-realtà kif naraw aħna, qed jgħixu f'boqqa tas-sapun, qed jgħixu jiġħdu r-realtà, jiġħdu t-testimonjanza tal-kuxjenza tagħhom stess, illi jafu fihom fushom. Jafu. Illi hemm Alla il għaliex dak li tara madwarek huwa emil ta' xi ħadd omnipotenti. U fil-kuxjenza tagħhom jafu wkoll illi il-ħażen jiġi kastigat u t-tajjeb jiġi ippremjat. Frattant ma jagħmlux hekk. U allura meta jaraw lilna illi bid-dikjarar u b'konsistenza ngħixu f'lealtà ma' Ġesu Kristu, allura se jduru kontra tagħna. Ġesu fżana dwar hekk imqar fid-diskors tiegħu fuq l-ora taż-żebbuġ meta jgħid x'se jiġri aktar l qudiem wara li hu jitla lura fis-smewwiet waħda mill-affarijiet hija din.
Imbagħad jagħtukom biex tinħaqru u joqtlukom u tinbadu minħabba f'ismi minn kull ġens. Il-popli tad-dinja jobodu il-poplu tal-Alla. Minħabba l-isem ta' Kristu. Għaliex Kristu huwa s-Salvatur esklusiv. Tkellem mingħajr tidwir mal-lewża u preżenta l-nifsu bħala l-uniku Salvatur u m'hemmx ieħor. It-triq li hi biss twassal għal il-missier. U dik il-verità, id-dinja tikxifa bħala dinja falluta spiritwalment. Dinja għandha r-reliġjoni tagħha għandha l-filosofiji tagħhom, u meta imbagħad Ġesu jgħid li huwa t-triq il-verità u l-ħajja u ħadd ma jiġi il-missier li fbija. Dik il-ħaġa ovvjament tikxef il-falsità tad-dinja, il-kburija tagħha, l-iżbal tagħha, il-kidba tagħha. Ġwanni 15 vers 19 fil-lejl qabel ma ħal passjoni tiegħu. Ġesu jgħid lid-dixxipli miġburin madwaru jgħidilhom li kieku kontu tad-dinja, d-dinja kienet tħobb lil tagħha. Imma billi m'intomx tad-dinja, iżda jien għażiltkom il-barra mid-dinja, għalhekk tobodkom id-dinja. Ma nix nippretendu li nirċievu xi trattament ġust minn nies tad-dinja. Però nistgħu nafdaw f'Alla li mħallef ġust illi finalment imbagħad jagħti lil kulħadd skont emilu. Din hija r-realtà tal-ħajja. Imma wkoll il-Kristjan ġenwin kapaċi jkun persegwitat minn Kristjani ta' parsi. U matul is-sogħa tal-Knisja din narawha sikwit. Pereżempju, naraw kemm il-Knisja Kattolika Rumana ħaqret, qatlet u kalpestat nies ġenwini ta' Kristu. Xeħtithom il-ħabs, qatlithom, ittorturathom, u dawn li jiftaħru li huma insara. Ġesu jgħid lid-dixxipli jgħidilhom qatt jiġi żmien meta jkiċċukom is-sinagogi, iva, jasal il-waqt illi kull min joqtolkom jaħseb li qiegħed jaqdi lill-Alla. Għadha xejn. Il-Kristjan ġenwin ma jistax jittollera reliġjon oħra, Kristjaneżmu li jittollera reliġjon oħra mhuwiex il-Kristjaneżmu tal-Bibja. Għasbu ftit għalek. Kristjaneżmu li jittollera reliġjon oħra mhuwiex il-Kristjaneżmu tal-Bibja. Frattant x'naraw madwana imqar fil-Kristjaneżmu nġenera mad-dinja kollha, l-għajta hi illi kulħadd għandu t-tajjeb tiegħu. Frattant Ġesu jagħmilha ċara illi hemm triq dejqa u hemm bib dejjaq wieħed illi minnu ftit jitlu. Tat-tip ta' standard ovvjament għanqal il-għadwa tan-nies kontrina. Frattant Ġesu jgħid illi meta nesperjenzaw dit-tip ta' ostraċiżmu meta n-nies iwarbuna, ipenġuna koroħ, għandna nifirħu. Ma fitxuwiex dit-tip ta' persekuzzjoni, però nafu illi l-għonet taħdem l-umiltà fina. Taħdem is-sottomissjoni tagħna li Alla. Meta nafu li r-rieda tal-Alla qiegħda sseħħ fina mqar fis-sofferenzi tagħna. U Ġesu għallu għajdinna, ifirħu tennew f'dak il-jum. Ifirħu tennew, il-għalix eventualment se nirċievu mingħand Alla l-ogħla barka. Tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Għal darba oħra Pietru jiggwidana f'din il-sitwazzjoni fejn jgħidilna f'kapitlu 4 u vers 13 tal-ittra tiegħu. Ifirħu skont ma tixxierku fit-tbatijiet ta' Kristu biex meta tidher il-glorja tiegħu tifirħu u titennew. Jekk intom tkunu majra f'isem Kristu, imberkin intom. Għax l-ispirtu tal-glorja u tal-Alla qiegħed fuqkom. Huma jgħajruh imma intom tigglorifikawh. Imma ħajkun hemm ħadd fostkom
li kollu jibati bħala qattil, jew bħala ħallil, jew bħala wieħed li jagħmel id-deni, jew jindaħal fejn ma jasawx. Imma jekk xi ħadd ibati bħala Kristjan, m'għandux nix jistħi ħaj glorifika lil Alla għal tal-isem. L-isem Kristjan u wieħed sabiħ u li aħna nġorruh fis-sinċerità tal-qalb, u ngħidu jien ta' Kristu u Kristu għas-Salvatur tiegħi u li mgħallem tiegħi. U allura jiġri x'jiġri jiena nkun li għali lejħ mhux noġob lid-dinja. Ifirħu u eżultaw għax il-premju tagħkom huwa kbir fis-smawiet. Dal-aħħar konna qegħdin nitkellmu dwar il-fatt li Alla jippremja il-servizzi tagħna, l-isforzi tagħna għas-saltna tagħna. Meta Pawlu mar Tessalonika, wara ftit kitbilhom l-ewwel ittra tiegħu lill-Knisja ċkejkna hemmhekk u jgħidilhom illi wara li batejna qabel u konna majrin fil-belt ta' Filippi, bħalma tafu, kellna l-ħila f'Alla tagħna inxandrulkom l-Evanġelu tal-Alla b'ħafna taħbit. Bħalma taħbit fis-sens illi n-nies ma ħallewlux lix-xaq. Imma opponewh u frattant hu baqa' ixandar il-kelma tal-Alla. Fl-aħħar jgħidilhom għax x'inhi għat-tama tagħna jew il-ferħ tagħna jew il-kuruna tal-ftaħir tagħna. Mhux intom quddiem Sidna Ġesu Kristu fil-miġġa tiegħu. Pawlu kien jaf illi iva persekuzzjoni imma wara persekuzzjoni wara illi n-nies jirreġettawna Alla se jtina merħba fil-preżenza tiegħu. U dak huwa premju biżżejjed. Dak huwa premju biżżejjed. Ġesu jgħid illi kbir huwa l-premju tagħkom fis-smawiet. Fis-smawiet, għaliex il-barkiet li Ġesu jitkellem dwarhom fil-beatitudnijiet huma milħuqa kompletament fi żmien li ġej. Kristjan huwa bniedem illi l-vista tiegħu twassal sal-eternità. Ma jarax l-affarijiet sa xiber imnieħru, l-affarijiet preżenti biss, imma jgħix fid-dawl tal-eternità. Madankollu, bbażati fuq il-ħajja, l-mewt u l-qawmi ta' Kristu, kull dixxiplu tiegħu kapaċi minn issa ikollu tiddwieqa minn qabel ta' dawn il-barkiet li Ġesu jgħidilna ħajkunu tagħna fil-milja tagħhom aktar il qudiem. Għalhekk jgħidilna ifirru tennew minn issa għax kbiru għall-premju tagħkom fis-smawiet. Ġesu jgħidilna li hekk ukoll għamlu lill-profeti li kienu qabilkom. Liema mill-profeti l-Iżraeliti ma ħaqrux u ma kkalpestawx. Vera? B'xi mod jew kollha spiċċaw ħażin. Kollha spiċċaw ħażin. Il-profeti li tkellmu f'isem Alla, illi ħeġġew in-nies biex jindmu, biex iduru lejh, biex iżommu l-liġi tiegħu. Dawn nies kienu persegwitati u maqtula. Eżajja isserrat min nofs. Elija kellu jaħrab fid-deżert, vera? Nisgħu nibqgħu sejrin hekk. Ġesu qal hekk ukoll għamlu lill-profeti li kienu qabilkom. Ġifieri, meta n-nies ippersegwitawna l-aħwa ninsabu f'kumpanija tajba. Aħna suċċessuri tal-profeti. Bħalma l-profeti tkellmu f'isem Alla, issa llum aħna nitkellmu f'isem Kristu u l-mistennija hija waħda. Il-magħżulin tal-Alla se jwieġbu għas-sejħa tagħna. Se jwieġbu għall-istedina biex jitlu fis-saltna tagħna. Frattant il-bqija se jagħtuna trattament xejn xieraq. Frattant ma rridux nkunu timidi. F'ġenerazzjoni fejn aktar ma jmur, aktar qed issir arroganti, aktar qed issir outspoken u tiftaħar bil-ħażen tagħha. F'din il-gwerra qaddisa ħansejħu hekk, aħna nafu li fuq liema naħa ninsabu. Ejjew nkunu leali lejh, ejjew ma naqgħux għal tattika banali tal-profeti foloz li tambru jien kollu islim meta m'hemmx islim. Il-Kristjan ta' bilħaq irid islim. Ġesu jgħid imberkin l-paċieri għax dawn jissejħu li Alla. Irriduh islim. Naħdmuh islim. Imma huwa islim fis-sewwa. Huwa islim
fajxin ġust, altrimenti mhuwa sliem xejn. U sliem mod lilna mis-sultan ta' sliem, mill-prinċep ta' sliem, minn Ġesu nnifsu. Fejn m'hemm Ġesu ma jistax ikun hemm sliem. Ma rridux is-sliem fażull li toffri d-dinja. Ġesu jgħidilna nagħtikom is-sliem, inħallilkom is-sliem tiegħi. Mhux bħalma tagħti d-dinja nagħtikom jien. U allura ma nix għalfejn ħallu l-qalb tagħna titħawwad, ma nix għalfejn nkunu disturbati fl-ispirtu tagħna. Alla jaf bina, Alla kapaċi proteġina, tajjeb, u il-trattament ħażin li rċievu minn id-dinja hija biss prova li huma jinsabu fi stat ta' telfien. Imma għalina huwa sinjal li nsabu fil-grazzja tal-Alla. Ejjew nkomplu mexjin l-aħwa. Mingħajr ma nitwarbu fil-ġemp, ejjew nkomplu nservu l-mulej bil-ferħ, għax il-premju tagħna huwa tassew kbir fis-smewwiet. Amen.